تشترب بالراس بالصواتي مش مستقصية اللي لهم سقسات شيني المحبة كبيرة زازازة زينة وجيبة في قلبي هسة. اليوروفيجن huwa fost l-aktar avvenimenti popolari fil-kalendarju mużikali Malti. F'din ir-rokna, iltqajna ma' Dr. Tony Sant, riċerkatur tal-ispettaklu, sabiex jgħaddilna ftit tarif dwar l-istorja tal-kanzunetti bil-Malti fil-Eurovision. Memx li dur l-isfel jarin, nistenna li jaddi l-ħin, u tirjal minni bittama fil-fontana nkun nistenni. Il-Eurovision Song Contest aktarx li huwa popolari da' skemmu mal-Maltin, għal raġuni komplikata fl-istess ħin, pero hija sempliċi. Ir-raġuni prinċipali hija li din hija opportunità biex inkunu quddiem udjenzi kbar b'xi ħaġa li hija Maltija, jew xi ħaġa li hija minn Malta li normalment ma tilħaqx dawn tipi ta' udjenzi. U xi ħaġa li fiha ksibna storikament anke suċċess relattiv. Xi ħaġa li pereżempju fil-futbol jew fl-Olimpjadi il-kontingenti jew it-timijiet Maltin qatt ma laħquha. U allura din il-popolarità żdiedet meta pereżempju Mary Spiteri jew Chiara fis-snin design laħqu it-tielet post u anke Ira Losko u mill-ġdid Chiara ġew fit-tieni post fil-bidu tal-2000. Fil-Eurovision Song Contest, Malta ħadet sem bil-Malti 3 darbiet, propjament darbtejn u biċċa. L-ewwel żewġ kanzunetti, ġifieri dik ta' l-1971 Marija l-Maltija ta' Joe Grech, hija waħda magħrufa sew, u l-oħra hija l-imħabba li kienu kantaw Helen u Joe kif kienu sabuhom lil Joe Kutajjar u Helen Mikallef dakinhar. Però mbagħad għaddew ħafna snin u ġejna propju għas-sena 2000 meta Claudette Patch f'nofs tal-kanzunetta Desire tajt 4 kelmiet kważi letteralment bil-Malti. Apparti hekk, il-Malti ma jeżistix fil-Eurovision Song Contest matul is-snin. Ir-raġuni uffiċjali li kienet ingħatat għal xiex il-kanzunetti bil-Malti ma baqgħux jintbagħtu għal Eurovision Song Contest biex jirrappreżentaw lil pajjiżna kienet illi konna qegħdin niġu l-aħħar. U fil-fatt sew fl-1970 u sew fl-1972 Malta ġiet propju fl-aħħar post. Però din ma kienx l-unika darba li Malta ġiet fl-aħħar post. Għaliex għax il-kanzunetta Ajdu ta' Fabrizio Faniello fl-2006 ukoll ġiet fl-aħħar post u ma kienx bil-Malti. Dejjem xtaqt lilek ħabbejt. Meta qed nikkonsidraw l-użu tal-ilsin Malti jew il-potenzjal l-użu tal-ilsin Malti fil-kanzunetti tal-Eurovision Song Contest minn Malta, tajjeb ngħidu wkoll li għandna sensiela twila ta' kanzunetti bl-Ingliż illi anqas biss waslu għall-finali minn Malta. Hawnhekk għandek lista twila ħafna. Tajjeb illi narawha malajr din il-lista. Għandek fl-2007 Vertigo ta' Olivia Lewis, fl-2008 Vodka ta' Moreda, fl-2010 My Dream ta' Thea Garrett, fl-2011 One Life ta' Glenn Vella, fl-2015 Warrior ta' Amber, fl-2017 Breathlessly ta' Claudio Faniello u fl-2018 Taboo ta' Christabel. Il-libda waħda minn dawn il-kanzunetti bl-Ingliż minn Malta ma kienu fil-finali tal-Eurovision Song Contest. Wara forsi anke b'dan l-istess argument nistgħu ngħidu x'għandna x'nitilfu billi nipprovaw xi ħaġa differenti li konna kanzunetta minn Malta bil-Malti. Wara kollox hemm numru ta' kanzunetti anke fl-aħħar 15-il sena li mhumiex bl-Ingliż li jaslu li jerbħu l-Eurovision Song Contest. Ibda minn Molotva pereżempju ta' Serbja u anke l-aktar riċenti mill-Italja il-verżjoni bit-Taljan tal-Maneskin. Memx li dur l-isfel jarin, nistenna li jgħaddi l-ħin, u tirjal li bittama fejn il-fontana nkun nistenni. Sabiex moħħi jsib is-serħ, qalbi tintela bil-ferħ, il-fortuna raħ.
Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.